ħadd mill-membri tal-bord il-ġdid tal-Wayserv mhu ser ikollu rwol eżekuttiv. Dan qalu l-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat waqt li ħabbar il-bord il-ġdid tal-Wayserv. Dan il-bord huwa magħmul minn David Borg bħala Chairman, l-Inġinier Helga Pizzuto bħala Deputy Chairman, il-Perit Edric Mikallef, Godwin Pulis, il-Geologu Peter Gatt, Iris Camilleri u John Darmanin. Leo Brincat għamilha ċara li l-ħatra tal-bord il-ġdid huwa biss l-ewwel pass ta' proċess li qed irid jieħu numru ta' ġimgħat oħra sakemm jiġi konkluż. Il-pass li jmiss hu dak li jitlestew l-istudji strateġiċi li ġew awtorizzati f'dawn l-aħħar jiem dwar l-operat kollu tal-kumpanija. Dan iwassal għal ħarsa strateġika lejn l-operat kollu tal-Wayserv. Ma' One News, il-Ministru appella biex il-bord il-ġdid tal-Wayserv jibda jħares il-qudiem bi pjan għal tmexxija aħjar. L-appell tiegħi li għamil diġà id-diretturi llum huwa illi nitalmu mill-iżbalji li setgħu saru, jridu jitalmu żgur minn dak li se joħroġ mir-rapporti infushom, ħalli dak li akkużajna l-ħadd ieħor bih, nuqqas ta' trasparenza u nuqqas ta' good governance ma nqawx fl-istess nassa ħana stess. Il-Ministru Leo Brincat temm jgħid kif il-bord tad-diretturi preċedenti kien offra r-riżenja tiegħu u l-Gvern aċċetta. Madankollu il-kap eżekuttiv kurrenti baqa' ma offrix ir-riżenja tiegħu.